L-Awditur Ġenerali ġie mitlub sabiex jinvestiga l-użu tal-fondi Ewropej dan wara li fl-aħħar snin il-Gvern ta' Robert Abela kiseb aktar minn 60 miljun euro biex isiru impjanti ġodda jew sabiex jitjieb it-trattament ta' drenaġġ. Din it-talba saret mill-kandidat għall-Parlament Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista Peter Agius. Fl-ittra tiegħu huwa qal li minkejja li din is-somma ntefqet u l-impjanti saru fuq medda ta' snin, f'dawn l-aħħar xhur kien hawn diversi problemi relatati ma' drenaġġ. Peter Agius qal li l-mamwiet għall-bdiewa ma baqax jiġi kif miftiem fil-bidu tal-proġett New Water e kif dan is-sajf bosta bdiewa spiċċaw bla ilma għal diversi ġranet. Apparti minn hekk Peter Agius qal li minn barra dan in-nuqqas hemm ukoll is-sitwazzjoni fejn il-baħar u l-bajjiet f'pajjiżna kellhom preżenza ta' drenaġġ. Fl-aħħar xhur biss ingħalqu jew ħarġu avviżi fuq preżenza ta' drenaġġ f'sitt bajjiet madwar Malta. Peter Agius fakkar ukoll il-Kummissjoni Ewropea fl-aħħar snin kemm il-darba sabet livelli ta' kwalità tal-ilma inaċċettabbli tant li fl-2022 fetħet proċeduri legali kontra l-Gvern Malti. Huwa sostna li dawn l-affarijiet kollha jindikaw li l-Gvern ta' Robert Abela u l-awtoritajiet responsabbli mill-użu u l-implementazzjoni ta' proġetti ta' fondi Ewropej fil-qasam ta' trattament ta' dranaġġ u l-produzzjoni tal-ilma sekondarju New Water qed jonqsu milli jżommu mal-obbligi elenkati fil-fondi Ewropej. Peter Agius saħaq li huwa fl-interess nazzjonali li l-poplu ikun jaf kif qed jintefqu l-fondi Ewropej fil-waqt li l-poplu jgawdi b'mod effettiv mill-fondi Ewropej intenzjonati biex jitejbu l-kwalità tal-ħajja u l-ambjent.